B'mod mill-aktar metikolus u bi stil li joffri dera mill-isbaħ tpoġġa f'postu it-taraġġ fi strada stretta fil-parti ta' bejn triq in-nofsinhar u triq Melita. Il-pavimentar fi strada stretta flimkien mal-installazzjoni ta' numru ta' servizzi ġodda huma parti minn pjan li għandu jagħti ħajja ġdida lil din it-triq. Triq li għal ħafna tissimbolizza l-aqwa snin tal-Belt Valletta. Il-ħsieb hu li fil-waqt li tingħata dera iktar sabiħa ikun rispettat il-karattru u l-aspett storiku tal-post. Tant li t-taraġġ tal-qawwi li nqala minn postu biex għaddew is-servizzi l-ġodda tpoġġa lura fejn kien hekk kif tlestew ix-xogħlijiet. Xi ħaġa li kienet possibbli għaliex waqt ix-xogħol kull ġebla kienet innumerata. Fil-jiem li ġejjin se jkun lest ukoll ix-xogħol fil-parti ta' wara l-qorti fejn materjal tal-konkrit tneħħa biex minfloku tpoġġi lava li tikkumplimenta partijiet oħra tat-triq. Fil-ġimgħat li ġejjin se jkun hemm waqfa mix-xogħlijiet biex ma jkunx affettwat it-turiżmu li jkun fl-aqwa tiegħu. Biex f'Settembru jibda xogħol fuq il-parti ta' strada stretta bejn triq Melita u triq San Ġwan. Hawn ix-xogħol huwa bżonjuż għax pavimentar li sar ftit ta' snin ilu kien tpoġġa ħażin. Hawnhekk ukoll se tingħadda infrastruttura ġdida ta' dawl u ilma filwaqt li l-pavimentar li tpoġġa ħażin se jinżamm biex jintuża fejn ikunu meħtieġa tiswijiet.